Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bella indika wħud mill-miżuri li se jitħabbru tnejn fil-baġġet tas-sena d-dieħla, fosthom żieda oħra fil-pensjonijiet, għotjiet li negozji, stabilità fil-kontijiet tad-dawl u l-fuels, żieda fil-Children's Allowance u ebda taxxa ġdida. Dr. Bella qal dan fit-tmiem il-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista bit-tema Familja b'saħħitha garanzija l-futur. Argumenta li l-atmosfera f'Malta llum hija ta' sirħan il-moħħ tama, b'kuntrarju għal snin ilu meta l-baġġett kien ibeża lin-nies bżidiet fit-taxxi. Spjega li l-baġġett mhux biss se jkun l-akbar wieħed soċjalment, iżda se jinvesti fil-qasam diġitali biex is-suq tax-xogħol inaqqas il-pressjonijiet minn fuq il-ħaddiema u jkun dipendenti aktar fuq l-intelligenza artifiċjali. Irrefera l-miżura li se tissarraf f'dik li sejjaħ bħala l-akbar għajnuna l-familji middle class. Hawnhekk saħaq fuq il-ħila u l-kompetenza tal-Gvern fit-twettiq tal-miżuri tal-baġġett. Qal li dan b'kuntrast mal-Oppożizzjoni li din is-sena lanqas dokumenta qabel il-baġġett ma ppreżentat u bl-istess nies li fi żmien Gvern Nazzjonalista tellaw il-pis tad-dejn għal 70% filwaqt li xjaħtu l-kontijiet fuq in-nies u farku l-ekonomija. Qal il-pis tad-dejn niżel għal 47%. Gvern Laburista żamm il-kontijiet tad-dawl l-ilma stabbli sa mill-2014 huwa l-uniku pajjiż li tul dawn is-snin kollha ma żiedx il-kontijiet u sansitra fil-pandemija raħħas il-prezzijiet tal-fuels. B'differenza nnota li l-Partit Nazzjonalista qed iwieħed ħafna bla ebda costings, joħloq anomaliji ta' rati differenti ta' income tax u joħloq inġustizzi kbar bejn settur u ieħor. Staqsa minn fejn se jiġu finanzjati 600 miljun euro f'wedi fis-sena li ħareġ bihom il-Partit Nazzjonalista, meta l-istudji li l-Partit Nazzjonalista qal li sar dwarhom sa issa ma derum kien. Fakkar kif Malta rnexxiela tkompli tikber f'kuntest internazzjonali ta' inċertezza b'investituri li juru fiduċja qawwija fis-suq lokali u f'sistema li toffri stabbiltà. Sostna li l-pajjiż huwa meqjus bħala port sigur fil-maltemp, fi żmien meta ħafna stati Ewropej qed iżidu t-taxxi u jnaqsu n-nefqa soċjali. Semma li tkabbir ekonomiku jfisser li familja li twelditilha tarbija b'kundizzjoni rari, il-Gvern seta' jgħinha b'kura li kienet tiswa l-miljuni u llum dik it-tarbija qed tgħix ħajja ta' kwalità. Għada żgħażagħ, anzjani, familji middle class se jkollkom baġit ieħor li jmexxi l qudiem l-aspirazzjonijiet tagħkom. Għada se jkollna baġit ieħor mingħajr ebda taxxi ġodda. Għada se jkollna baġit ieħor bl-akbar nefqa fl-istorja investiment fl-edukazzjoni, fis-saħħa u fl-infrastruttura. U dan kollu jista' jsir għax l-ekonomija tagħna kienet għada u se tibqa' b'saħħitha ħafna. Il-Prim Ministru żied li l-Partit Laburista se jibqa' partit matur u razzjonali, mhux siqlem u siqlawn biex jintoġob ma' kulħadd, kif qal li qed tagħmel l-Oppożizzjoni dwar ir-riforma fil-pjanar. Tem jgħid li l-Gvern se jibqa' fokat fuq kif se jkompli appoġġja l-familji, għaliex qal li l-Partit Laburista jagħtihom garanzija li miegħu jafu fejn qegħdin.